Fit-tnehdija tad-dokumentarju Comino-Secret Paradise, iċ-Chairman tal-Fondazzjoni tal-Ajruport ta' Malta Frederick Mifsud Bonnici qal li din il-Fondazzjoni tuża parti mill-profitti tagħha għall-benefiċċji tal-komunità. Filwaqt li saħaq li dan id-dokumentarju u t-tieni proġett fejn il-Fondazzjoni qed tgħin għall-riċerka taħt il-baħar, bl-ewwel wieħed ikun fuq Filfla. Kompla jgħid li l-għadis u wieħed mis-setturi fejn jixtieq li tiżdied il-pubbliċità. Għalhekk, l-għan ta' dan id-dokumentarju u li nitalmu napprezzaw u nieħdu ħsieb siti li għandna f'pajjiżna ħalli nuru aħjar x'għandna x'noffru f'Malta. Fiċ-ċinema preżenti kien hemm studenti mill-Iskola Santa Monika ta' Birkirkara fejn Alan Dejdun li huwa l-produttur eżekuttiv tad-dokumentarju qal li stieden lil dawn l-istudenti għaliex id-dokumentarju huwa maħdum b'mod li jinftiem minn kulħadd, fosthom dawk teta' żgħira u kol dawk li mhumiex familjari mal-ħajja ta' taħt il-baħar. Net News staqsa lil professur Alan Dejdun għalfejn intażlet Kemuna bħala l-qofol ta' dan id-dokumentarju. Kemuna bażikament hija magħrufa hija popolari ħafna ma hija magħrufa naħseb jiena għal raġunijiet ħsiena, jiġifieri l-fullar fil-Blue Lagoon tajjeb li bil-Malti bejn il-kmiemen għax jien nieħu pjaċir nuża l-kelma Maltija, hija magħrufa għal raġunijiet ħsiena. Allura xtaqna nuru laqta differenti ta' Kemuna, kif tkun Kemuna taħt il-baħar u x'ħin jitilqu n-nies li fuq l-art tieħu ħajja differenti meta tibda x-xita, jinbidel kompletament u jitilqu l-folol. U taħt il-baħar hemm areas li n-nies ma jmorrux ngħid jiena fortunatament tajjeb fejn il-ħajja jirnexxiela tkompli u anki bil-lejl. Bil-lejl Kemuna il-ħajja ta' taħt il-baħar tieħu ħajja u forma differenti. Alan Dejdun jispjega kif dan id-dokumentarju huwa l-ħames wieħed b'sensiela ta' dokumentari dwar żoni tal-baħar li huma protetti fejn l-iskop tagħhom huwa li jingħaqdu f'sensiela u li jiġu mogħtija lil kull skola f'Malta u f'Għawdex.